jinaqdu maħna fuq dan karru biex flimkien jilabu l-logħba popolari tal-Monopoli. Kulħadd irid jirbaħ, ħadd ma jrid jaqta' qalbu u kulħadd irid jiżin il-post li jmiss. Il-logħba tinbidel battalja ta' ċojt u kompetizzjoni qawwija. Tont li ħadd minnhom ma jkun irid jitlif l-istess ħin il-karattri mhumhom xulxejn għax kull wieħed minnhom jipprova jqarraq jew iqarrib ir-rebħa lajn. Mr. Monopoli osserva mill-loli li ħadd mill-karattri ma jagħmel dan u jipprova dejjem iżommhom maqudin u ferħanin id-diski Maltin. Bil-ħsejjes tal-mużika, il-kant u t-tema Maltija dan il-karru juri l-ispirtu tas-sew tal-poplu Malti. Kompetittiv, ferrieħi u dejjem lest biex bid-dinja nidħu l-kol flimkien. Ilab u mexxi, ixxej u tirnexxej. Karro Trionfoni kategorija A ta' Ġosma